Il-kidba tista' sservi bosta għanijiet, mhux l-inqas ir-riflessjoni. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u Spiritual Development in Schools qed jorganizzaw programm ta' qari, riflessjoni u kidba kreattiva brabta mal-ispiritwalità bħalma naraw f'din ir-rokna. Fil-ħidma tagħna fl-iskejjel biex ngħinu lill-studenti u l-edukaturi jikbru fl-iżvilupp spiritwali tagħhom, noħolqu diversi inizjattivi illi permezz tagħhom jikbru fl-ispiritwalità fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla, magħhom infushom, mal-oħrajn u mal-ħolqien. Dan il-programm huwa mirat għal tfal ta' bejn is-7 u l-10 snin. Is-sessjonijiet jisiru bil-lingwa Maltija imma fejn ikun hemm il-bżonn nitkellmu anke bl-Ingliż. Dan il-programm titkellem ruħna hemm diversi sessjonijiet illi jindirizzaw aspetti differenti bħal l-identità tagħna, l-apprezzament tagħna tal-oħrajn, il-konflitti li jkollna, il-telfiet u l-ħbiberiji, diversi aspetti li permezz ta' stejjer illi ħloqna imbagħad anke jindirizzaw lill-studenti biex jinżlu aktar fil-fond anke fl-aspett tat-talb. Imbagħad anke wara li jagħmlu wkoll dawn l-ispazji ta' talb, hemm ukoll il-proċess ta' kidba illi huma wkoll qegħdin jikbru fih. Allura hemm l-aspett ta' interjorità, meta wieħed qed jikber fl-interjorità tiegħu. Imma wkoll kif ser jesprimu dak li qegħdin jesperjenzaw permezz tal-kidba. Fil-programm titkellem ruħna jsiru diversi attivitajiet fosthom qari, kidba riflessiva, jisir il-journaling, jisiru prayer spaces, jisir taqsim tal-kidbiet li jkunu għamlu l-istudenti parteċipanti stess. Ikun hemm ukoll ħin li nisimgħu lil xulxin. Fl-aħħar sessjoni tal-programm issir ċelebrazzjoni tal-kidbiet li jkunu saru matul l-4 sessjonijiet. Ukoll ikun hemm esibizzjoni ta' diversi journals, finġijiet, riflessjonijiet u anke talb li jkunu ħarġu waqt l-ispazji ta' talb li tfal jkunu esperjenzaw. Ħajkunu mistiedna l-ġenituri wkoll biex dak li esprimaw it-tfal tagħhom ikunu jistgħu jiċċelebrawh magħhom ukoll. L-istejjer li nsibu f'dawn is-sessjonijiet, pereżempju, hemm waħda jisimha Jiena Uniku fejn it-tfal ikunu qegħdin jagħmlu marka tas-suba u jkunu mbagħad jistgħu jiktbu dwarhom infushom permezz ta' bank tal-kliem. Storja oħra hija dwar il-luzzu tan-nannu fejn it-tfal provdejnilhom kaxxi tal-kartun biex ikunu jistgħu jidħlu fihom daqs li kieku qegħdin ġol luzzu tan-nannu. U waqt li jkunu qegħdin fil-kaxxa tal-kartun jibdew jaqtfu u l-baħar huwa kalm. Imma f'daqqa waħda il-baħar jibda jitqalleb u jibda qisu ġej il-mewġ għalihom. U dak il-ħin it-tfal inġalhom jirriflettu fuq xi inkwiet li jista' jkollhom jew xi ħaġa li tkun qed anki tinkwethom f'dak il-ħin partikolari. U nipprovdulhom imbagħad dajjes tal-karti u fuqhom jikbu dawn l-inkwiet li jkun għaddejjin minnhom u fil-kontenitur bl-ilma provdut ukoll wara jkunu jniżlu dawn id-dajjes fihom daqs li kieku qegħdin iħalluhom f'idejn Alla l-inkwiet tagħhom. Storja oħra hija Kastell tar-Ramel fejn hija meħuda f'kuntest lokali, f'post lokali, b'Biżabbuġa u tfal jagħmlu esperjenza illi jkunu għand in-nanna tagħhom, jinżlu jieklu ħdejn il-baħar, ħobż biż-żejt, u mbagħad it-tfal joqgħdu jibnu kastell tar-ramel, imma f'daqqa waħda tifel minnhom waqt li jkun qed jibni kastell jifraħ fuq ir-ramel, jiġi tifel ieħor u dan il-kastell tar-ramel iwaqgħulu. U minn hemmhekk aħna taf inti meta xi ħadd iwaqqalek dak li tkun bnejt tħossok irrabjat u isek tinqala daqsxejn ta' ġlieda. Imma mbagħad noħorġu minnha il-maħfra, sens tal-maħfra. U nistiednu l-tfal illi fir-ramel jiktbu aħfirli, għal aħfirli. Jew bl-Ingliż nagħmlu se fir-ramel ta' sorri. Biex minna dik il-ħaġa nuru illi irdu naħfru dak l-emi li jkun għamilna ħaddieħor. Ġenituri jistgħu japplikaw billi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu toħroġ is-sejħa għal dan il-programm u japplikaw permezz tal-website indikata fiċ-ċirkolari stess.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.